Jiena ħobbhom ħafna l-annimali, meta nikol il-laħam noqgħod naħseb jekk hux qed nagħmel sew. Imma jekk ma nikolx laħam, minn fejn ħanġib il-proteini li għandi bżonn biex nikber? Meta wieħed jiddeċiedi li jmur fuq ikel veġetarjanu, ħafna drabi il-proteini li ħafna drabi ġej mill-laħam jista' jġibhom minn sorsi oħra ta' fosthom il-legumi, ta' fosthom il-bajt, ta' id-dairy products u affarijiet oħra illi mhumiex magħmulin mill-laħam. Ovvjament wieħed irid jiddistingwi bejn wieħed jekk mhux jagħmel vegetarian diet jew inkella jagħmel dieta vegan ta' fejn ovvjament imbagħad dawn il-prodotti tad-dairy products u l-bajt ukoll jiġu eliminati wkoll. Ma s-sors f'dak il-każ ikun huma legumi fosthom hemm in-nuts tajjeb hemm parti mill-kelma legumi tajjeb u ovvjament hemm affarijiet oħra sorsi tajjeb illi għandhom il-proteini ġo fihom. Ħafna jaħsbu li dieta veġetarjana hija dieta li teskludi l-konsum tal-laħam tal-annimali, tjur u f'ċertu każijiet anke ħut. Jirriżulta iżda li hemm tipi differenti ta' dieti li kollha jaqgħu taħt il-kappa tad-dieta veġetarjana. Il-kelma id-definizzjoni ta' veġetarjana ħafna drabi għandha ħafna definizzjoni differenti meta wieħed jgħid jiena qed nikol veġetarjan, wieħed irid jara jekk mhux qed jeskludi biss il-laħam u jinkludi hemmhekk il-dairy products u l-bajt u l-ħut, hemm minnhom jinkludu dairy products imma mhux il-ħut u vice versa. Ġifieri hemm ħafna dieti differenti tal-ikel veġetarjana. L-iktar l-estrem tal-ikel veġetarjana huwa dak li ngħidulu vegan fejn wieħed jeskludi kompletament kull prodott illi ġej mill-annimal fosthom id-dairy products, il-ħut u anki l-bajt. Ġifieri dik hija l-iktar parti li hija estrema f'din id-dieta. Żgur illi l-ideali hu li min irid isegwi dieta veġetarjana jagħmel dan bi ħsieb u jfittex anke pariri tal-esperti ħalli bekk ikun iggwidat għal ġid ta' saħħtu. F'din id-dieta wieħed importanti li jagħmel evalwazzjoni għal raġuni għalfejn wieħed qed isegwi din id-dieta. Tajjeb ħafna drabi l-iktar tkun minħabba filosofija fuq il-biċċa xogħol ta' li jipproteġġu l-annimali. Jew feeling li prodotti mill-annimali m'għandhomx jinqatlu. Hemm sezzjoni ta' nies, percentaġġ ta' nies li jagħmluha minħabba l-effett tas-saħħa fuqhom. Il-parir li nagħti huwa li wieħed jagħmel evalwazzjoni tajjeb ta' dawn il-proteini, ta' ċertu vitamini u minerali li jkunu neqsin ħafna drabi għax mill-laħam dawn jittieħdu b'ammont ikbar, fosthom il-vitamina B12 u l-ħadid, u wieħed jara li s-sorsi li qed jieħdu minnhom għandhom biżżejjed minn dawn il-minerali u vitamini. Wieħed meta qed jiekol tajjeb fl-ikla veġetarjana importanti illi jara wkoll minerali oħra illi jkunu neqsin bħal kalċjum u affarijiet oħra illi jista' jkun mhux qegħdin biżżejjed meta qed isegwu din id-dieta. Kif għadna qabel importanti li wieħed jagħmel distinzjoni u jara x'tip ta' ikel veġetarjan qed tagħmel, x'hekk ovvjament id-dairy products jew il-bajt jew affarijiet oħra qed jittieħdu. Hemmhekk ma jkun hemmx daqshekk problema x'ħafna drabi il-bajt pereżempju jagħti dawk il-proteini essenzjali fid-dieta tagħna kollha. Imma jekk mhux hemmhekk ma jkunux qegħdin hemmhekk, dawn il-proteini jridu jittieħdu minn legumi, minn nuts, minn affarijiet oħra fid-dieta u wieħed irid joqgħod attent ukoll x'sorsi qed juża u qed jinkludi fid-dieta tiegħu. Bħala alternattiva għall-laħam nisimgħu ħafna bl-importanza tal-legumi. Però jista' jkun li ma tantx hemm għarfien dwar l-użu tagħhom. Il-legumi huwa grupp ta' ikel importanti ħafna, ġo fihom insibu sors tajjeb ta' proteini, insibu wkoll sors tajjeb ta' ċertu vitamini u minerali u wkoll dan is-soluble fiber li ħafna drabi huwa importanti fid-dieta tagħna. Fil-fatt hemm ir-riċerka li saret dawn il-legumi apparti wkoll li jagħtu wkoll sens ta' li wieħed xeba tajjeb minnhom għax huma sors tajjeb ta' proteini, wieħed jinstiga wkoll parti minn healthy eating li jiġu inklużi iktar fid-dieta tagħna. Fosthom tajjeb huma versatili biex wieħed jagħmel sopop tajjebhom, ma anki wkoll jagħmel ħafna kliet diversi. Kif nafu l-familja tal-legumi hija varjata ħafna, tajjeb hemm fosthom hemm in-nuts, tajjeb hemm il-piżelli, hemm kull tip ta' beans tajjeb li jeżisti, u għalhekk huwa importanti li wieħed meta ħajvarja t-toma tajjeb ħajvarja wkoll ir-riċetta li jkun qed jagħmel u għalhekk il-konnessjoni bejn il-legumi u s-saħħa hija xi ħaġa pożittivi u li nistigawha biex wieħed ikun jista' jżida iktar fl-ikel tiegħu. Tikka aktar dwar saħħtek. Qatt ħsibt dwar għaliex importanti l-iskeletru?
Kieku l-bniedem m'għandux l-għadam, kieku jkun biss taħlita ta' muskoli, organi u passaġġi tad-demm. L-iskeletru jagħti l-forma lill-ġisem, kif ukoll jgħin lill-bniedem iżomm bil-wieqfa. Flimkien mal-muskoli, l-iskeletru jgħin fil-movimenti kollha ta' ġisimna. Fejn għandna l-ġogi, grupp ta' għadam huwa maqud flimkien. Ħalli bekk, bis-saħħa tal-ligamenti u tat-tendons inkunu nistgħu niċċaqalqu. L-iskeletru joffri wkoll protezzjoni għall-organi prinċipali tal-ġisem. Pereżempju l-għadma ta' rasna tipproteġi l-moħħ, filwaqt il-kustilji jipproteġu il-qalb u l-pulmuni fost l-oħrajn. Barra minn dan kollu fl-għadam jiġu prodotti wkoll iċ-ċelloli tad-demm. Bekk huwa importanti li nieħdu ħsieb l-għadam billi nikkonsmaw dieta ta' prodotti bil-kalċu u nagħmlu wkoll l-eżerċizzju. Tikka aktar dwar saħħtek għada.